it-tmexxija nazzjonalista f'Ħalbalzan kienet eżempju ċar ta' kunsill li minflok fuq in-naħa tal-familji iddefenda l-burokrazija. Dan il-kunsill lokali snin ilu kien applika l-bini ta' ċentru ċiviku biex fih jospita l-uffiċini tal-kunsill, kumpless sportiv u anka ċentru tas-saħħa. Stefan Buontempo qal illi s-sit fejn kellu jinbena dan iċ-ċentru ċiviku kien ingħata lill-Gvern fl-1992 bħala parti minn ftehim mal-Knisja li ma' proġett kellu jkun għal skop soċjali. Iżda l-Kunsill irċieva ittra mid-Dipartiment tal-Artijiet li ġibet l-attenzjoni li jekk isir il-proġett f'dan is-sit mhux se joħroġ il-potenzjal tiegħu. Buontempo qal illi l-Kunsill b'maġġoranza nazzjonalista minflok iġġieled tal-familji irtira l-permess. Il-keliem ewlieni Laburista semma wkoll kif Kunsill Nazzjonalista f'Ħalbalzan abbanduna l-infrastruttura tal-lokalità. Qal li l-Kunsill kien mifni b'inkwiet bejn l-erba' kunsilliera nazzjonalisti, b'kunsillier minnhom jiddikjara li l-Kunsill ma applikax għal fondi governattivi biex isiru proġetti. Semma wkoll li ma sar xejn fuq il-kwistjoni tal-arar. Tkellem ukoll Aron Farrugia li spjega l-manifest elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Kunsill lokali. Qal illi permezz ta' proposti konkreti il-kunsilliera Laburisti qed jikkommettu ruhom illi jagħmlu differenza fil-ħajja tal-familji billi jaqduhom fil-ħtiġijiet tagħhom.